U miegħi bi pjaċir nilqa lil Kane Side din is-sena l-ewwel darba li qegħdin niltaqgħu u ser nitkellmu fuq suġġett verament importanti u verament tqil. Illa għaliex sfortunatament min imiss mal-logħob tal-azzard kif ukoll l-użura wieħed ikollu bżonn ta' ħafna u ħafna għajnuna. Mhux vera. Ekku, nsallimlek, il-One of Sinar tajjeb lilek, lit-tim kollu wara dan il-programm u lit-telespettaturi. Ma nistax ma nibdiex billi nagħti l-omor lill-kollega tagħkom, Andri, mat-telfa ta' missier u Alla jagħtih il-mistieħ ta' dejjem. Ekku. Iva, suġġett daqsxejn sensittiv, l-użura, tista' tgħidilha pjaga soċjali l-lum il-ġurnata minn dejjem kienet is-self fuq l-idejn biex niftehmu. Sfortunatament hija pjaga hija reperkussjoni kera li marbuta speċjalment mal-attività tal-logħob tal-azzard. Persuni jisselfu fuq l-idejn u jidħlu frati ta' interessi sfortunatament li jmissu ma' 30% fejn normalment huma ta' 8% u ir-reperkussjonijiet huma nistgħu nsejħulhom niddeskrivuhom bħala koroħ fejn il-persuna, il-vittma biex ngħidu hekk tkun isselfet il-flus, ġiet dara mal-ħajt, tkompli titlef il-flus u ma tkunx tista' tħallas lura lil dik il-persuna li tkun għamlet tajjeb għalija finanzjarjament. U ikonna każijiet iva fejn is-sitwazzjonijiet ikompli jiddeterjoraw. Teddit, rikatti, kemm jista' jkun kull min għandu dan id-delizzju popolari tal-logħob tal-azzard għal qalbu jilab b'responsabilità, jilab kontroll, jilab limitu, ħalli reperkussjonijiet bħal dawn kien jista' jkun iżommu l-bot minnu. Delizzju inti. Jiena ngħidlu vizzju. Mhux delizzju. Le, ma naqbilx miegħek għax inti l-attività tal-logħob tal-azzard hija attività fejn inti qed tirriskja flusek, dik l-aktar ħaġa importanti li l-persuni hemm barra jifhmu. Inti qed tilab flusek bit-tama li terbaħ dik il-famuża rebħa. Bit-tama li ġġib lura l-flus li inti tkun tlift. Normalment persuni jilabu din l-attività u jilabu b'kontroll. U iva għalihom hija attività li toffrilhom pjaċir, toffrilhom delizzju, għandhom ħin li jqattaw ma' sħabhom jissoċjalizzaw. Minkejja li jitilfu l-flus. Iva. Jiġifieri dan jista' jkun delizzju minkejja li inti bħalma jiena id-delizzju tiegħi li nippreżenta li niġi hawnhekk. Jiġifieri dawn jista' jkun parti mir-rutina tagħhom ta' kuljum. Qed ngħidu illi jilagħbu ammont ukoll sostanzjali ta' flus. Kemm jista' jkun narfu lil persuni hemm barra innigżuhom ftit biex kemm jista' jkun qabel ma jilagħbu dejjem jagħmlu il-budget finanzjarju tagħhom fix-xahar u wkoll iniżlu kemm se jqattaw ħin f'każinos jqattaw ħin saħansitra llum il-ġurnata fil-kumdità ta' darhom jilagħbu flushom online. Għax ma rridux ninsew li llum hawn diversi operaturi tal-logħob liċenzjati hawn Malta li joffru servizzi tal-logħob tal-azzard online ukoll. Imma jiena qatt ma nitfadel l-ikraħ fuq il-logħob tal-azzard għaliex nerġa' ngħid hemm ħafna individwi hemm barra li jilagħbuh b'kontroll. U dik nista' ngħid li ma fiha xejn ħażin. Il-żball li jsir sfortunatament li kif jiena qiegħed nilgħab fuq il-mejda tal-logħob u qbist il-budget finanzjarju tiegħi ngħid u le ħankompli nitfa' aktar flus għax issa tiġini tajba għax issa nerbaħ somma ikbar. Le, hemmhekk isir l-iżball u persuna kemm jista' jkun trid tirrikonoxxi li sarela l-ħin il-flus infaqthom u issa inkompli bir-rutina tax-xogħol
tal-ħajja familjari tiegħi, eċċetera, eċċetera. Għax il-problemi jibdew jekk inti infaqt kull ma kellek u pereżempju jien naf ġieli smajna każi fejn ikun hemm min ikun qiegħed jilgħab u jgħidlek issa nilgħab il-karozza. Jew issa nilgħab ġieli smajt ukoll minn lagħab id-dar. Pereżempju kien hemm darba persuna partikolari illi kellha negozju u tant kemm kienet ċerta li ser tirbaħ poġġiet in-negozju tagħha fuq il-mejda tal-logħob. Iva, minkejja li n-numri ta' dawn il-każijiet mhumiex kbar u mhumiex allarmanti, iva xorta waħda jkun hemm min jasal sa ċertu punt. Iva, ikun hemm min jilgħab il-proprjetajiet tiegħu, ikun hemm min jilgħab karozzi, ikun hemm min jilgħab kważi bis-sentimenti tal-familja stess. Għaliex għax aħna dejjem inħeġġu lil kull min lil dawk il-ġukaturi kollha biex ma jaħsbux biss fuqhom infushom kif ikunu fuq dik il-mejda nkunu qegħdin jilagħbu f'website partikolari imma jaħsbu wkoll fuq il-maħbubin tagħhom. Għaliex għax indirettament il-persuna meta tirriskja mhux qed tirriskja bi flusha biss, imma qed tirriskja bi flus familta u bir-relazzjonijiet li tkun ħadmet għalihom u gwadanjat matul is-snin. Normalment fejn jidħol lob tal-azzard persuna tinduna li għaddejja minn xkiel meta tiġi dara mal-ħajt finanzjarjament. Semmejna l-użura. Normalment persuna l-ewwel iddur fuq il-familja tagħha għall-flus u mbagħad iddur fuq il-ħbieb tagħha għall-flus meta tara li ħadd mu qed jgħaddu sfortunatament fuq in-nies skonoxxuti hemm barra u hemmhekk fejn sfortunatament nitlu fil-pjaga tal-użura. Jiġifieri il-krux ta' kollox, il-qalba ta' diskussjoni tal-argumenti jgħidu li jekk inti se tilab b'kontroll, ħu pjaċir, imma tiżloqx fin-niexef biex niftehmu, tħallix l-emozzjonijiet, l-adrenalina, aħna nsejħu la dopamina fil-moħħ hija kimika li tagħti pjaċir. Tħallix dik id-dopamina tagħmel li trid bik. Allura inti dejjem żomm f'moħħok mhux biss il-benessri tiegħek innifsek, kompli ħu pjaċir, imma żomm mal-limitu. Ħalli kemm jista' jkun ma taqax fi xbieki f'nasess soċjali bħal mill-użura. Il għaliex qed insemmu li tiġi problema illi jilagħbu ammont kbir ta' flus. U ġvera, ġveri aħna mhux qed insemmu ammonti żgħar, ma dawn jilagħbu kważi ngħidlek kontinwament, kull jum, u l-aktar ħaġa. Kull ħin illi jsibu. L-aktar ħaġa li tniggess hi li normalment persuna jiżbalja darba darbtejn jirrikonoxxi l-iżball u imur lura. Insibu każijiet ta' patoloġija fejn il-persuna kważi laqqas tkun taf li qed tiżbalja, żball li ġib il-ieħor u tibda titlef somma kbar ta' flus b'mod rikorrenti. Insibu każijiet ta' użura fejn dejjem nirrepetiha għax meta kont smajta l-ewwel darba kienet ixxokkjatni. Kważi l-użura tiġi maħluqa mill-ivvizzjat. Inti sellifni l-flus u jiena nwiedek li jekk issellifni l-flus jiena nirdoppjahomlok fi żmien xahar xahrejn. Kif inti tara li l-flus mhux talli ma rdoppjawx talli laqqas ġew lura, inti ħadd tħossok daqsxejn urtata. Il-Fondazzjoni Lob Responsabbli tikkollabora wkoll tajjeb li nsemmihom minn hawnhekk il-Caritas. Il-Caritas għandhom iċ-ċentru ta' servizzi ta' użura, insellimlu minn hawn is-Sur Bellizzi. Jaħdem, jagħmel ħafna ġid u jaħdem fuq li jaħdem viżavi l-użura. Importanti li jekk inti qed tismani tarani u tħoss li iva għaddej minn saram u qed tmiss ma' din il-pjaga soċjali tiddejjaq xejn, ċempel il-1 777 u aħna nidderriġuk bl-aħjar mod li nistgħu fit-triq il-qudiem. Ekku, ġifri jekk bniedem iħoss li għandu bżonn l-għajnuna ma jiddejjaq xejn jirrikorri il għaliex ovvjament intom tkunu lesti illi tgħinuh anki jibda jaffaċċja forsi il-problema u tgħinuh iħares lejha
b'mod differenti. Illa li naħseb dak li jkun jibqa' jittama li forsi ser jirbaħ jista' jkun jew. Iva, il-kilba, jiena kien sejħela, il-kilba l dik ir-rebħa l-kbira normalment taljena l-persuna, fis-sens li l-persuna jibda jgħix f'ħolma. Ma jkun qed jikkalkula xejn, moħħu biss f'dik il-famuża rebħa, issemmilux xogħol, issemmilux familja, issemmilux ħajja soċjali, divertiment, sport, issemmilu xejn. L-unika ħaġa ekku, l-unika ħaġa li tagħtih pjaċir hija dik il-dopamina, dik is-sens ta' pjaċir li jagħtik ir-riskju. Għalhekk dejjem nirrepeti importanti li l-persuna tkun kapaċi tikkontrolla l-emozzjonijiet tagħha, tkun kapaċi tikkontrolla l-but u tkun kapaċi tikkontrolla l-ħin għaliex għax il-problematiċi aħna tinsemmu l-użura. Il-problematiċi huma varji. Inti tidħol f'saran finanzjarju mhux biss ta' użura. Jiġifieri jekk inti persuni membri ta' familtek selfuk il-flus u inti ma roddejtulhomx lura ukoll hemm problematiċi. Inti għandek problemi mentali, ansjetà, depressjoni, nuqqas ta' attenzjoni fuq il-post tax-xogħol. Inti għandek. Għax moħħok dejjem jewden minn fejn ħaġib il-flus, kif forsi se tħallas lil tal-familja, lin-nies li forsi jkollok jiġu U sfortunatament vizzju iġib il-ieħor. Normalment insibu każijiet fejn persuni jibdew bil-vizzju ta' droga, u mbagħad jgħidlek għax jiena qtajt ta' droga ma awtomatikament ikun qabad il-vizzju tal-lob tal-azzard. Dawk bl-Inglis nsejħulu cross addiction. Tajjeb li nitkellmu mal-persuni tal-madwar, ma nżommu xejn fina nfusna għaxar, ġvek m'għandniex ma min nitkellmu taħt is-saqaf tagħna tal-familja, kemm jista' jkun insibu dik il-ħabib, ħabiba, kollegi fejn inkunu nistgħu nitkellmu magħhom. Milux kont qed nitkellem fuq programm, jew kont qed nitkellem fuq il-vizzju, ir-reperkussjonijiet tal-lob tal-azzard anke fuq il-post tax-xogħol. Għaliex, għax inti ġġor il-kwalitajiet tajbin tiegħek u l-kwalitajiet ħżiena tiegħek kull fejn tmur. U aħna nqattaw l-aktar parti minn ħajjitna fuq il-post tax-xogħol. Allura jekk inti tkun tlift telfa kbira, inti dik id-dieqa, dik id-dwejja, dak id-depressjoni li taqa' fih, inti ġġorru miegħek kull fejn tmur. U iva jkollna każijiet fejn persuni, ġukaturi li jkunu darhom mal-ħajt finanzjarjament jispiċċaw iġorru id-dwejja tagħhom fuq il-post tax-xogħol. U tajjeb li managers, kumpaniji, iżommu għajnejhom miftuħin. Għaliex, pereżempju, impjegat kull darba qed jitlobni biex inħallsu l-paga qabel. Għaliex impjegat kull darba li qed nitkellmu fuq suġġett partikolari u dejjem iqajjem il-lob tal-azzard, pereżempju. Jew inkella qed norganizzaw team building event u dejjem ikun jixtieq li mmorru f'każino, pereżempju, jew iħeġġeġ il-kollegi tiegħu biex imorru ħarġa f'każino. Daw kollha nżommuhom daqsxejn taħt il-lenti. Da tixel dik il-bozza l-ħamra. Iva. U s-soluzzjoni dejjem ngħid, is-soluzzjoni mhix tkeċċija, la mix-xogħol, la tkeċċija l barra mid-dar, la naqtaw il-kuntatt minn mat-tfal. Kemm jista' jkun is-soluzzjoni dejjem hi s-support fuq il-post tax-xogħol, support fil-familja taħt is-saqaf tagħna u support saħansitra mit-tfal tagħna. Vera, mhux faċli. Hija easy li jiena nitkellem hawnhekk il-prattika kollox, imma jekk ikonna pereżempju ma fiha xejn tal-mistħija, dejjem ngħidha li ikonna tfal li jgħidu li missieri għadda minn xi xagħda ma tifittex is-support. Biex nimmaġina li bħala problema mbagħad minna fiha toħloq ċertu biża'. Iva. Mhux veru, toħloq ċertu ansjetà fil-familja, speċjalment fil-familja tfal kif qed tajt inti forsi r-raġel ikun qed jibża jitkellem imma mbagħad anki meta jitkellem sakemm isek issib tarf minn fejn se tibda, għaliex dejjem l-ewwel pass forsi jkun ftit diffiċli, isek tibda tħoss illi d-dinja se taqa' fuqek.
u min jafx kif ser nħallsu forsi djun u kif se nagħmlu. Jiġifieri nimmaġina li ġib biża, forsi rabja wkoll xi naqra inkwiet u ġlied qisu forsi wkoll bejn il-koppja. Sakemm forsi l-om tipprova tipproteġi l-tfal tagħha. Ikun hemm momenti pereżempju fejn il-persuna ikompli jiġħad u jkompli jikdeb li jiena għaddej sew, għaddej tajjeb, meta fil-verità ma jkunx. Ma jkunx. Jiġifieri għalhekk dejjem jiena nħeġġeġ li l-komunikazzjoni hija ċavetta kif jgħidu. U kemm jista' jkun bil-komunikazzjoni u li ngħinu l-persuna ssib is-support, inkunu l-Malti għandna kelma wens, inkunu ta' wens għall-persuna u kemm jista' jkun nimbottawh fit-triq it-tajba. Mhux faċli jrid jaċċetta l-avvizzjat, jrid jaċċetta mhux biss kif qed tajjeb ħafna inti li għandu problema, imma jrid jaċċetta li għandu bżonn is-support, ifittxu dak is-support, jintegrah f'ħajtu, speċjalment f'każijiet ta' użura fejn ikun irid jagħti ċertu flejjes lil ċertu nies, imma każijiet ta' suċċess ikun hemm. Allura tajjeb li dejjem inħarsu f'dak id-dawl fil-fond tal-mina u jekk nimxu lejh noħorġu fid-dawl. Nistaqsik mistoqsija li forsi ftit ikkomplikata. Jekk forsi wieħed ikollu ammont ta' flus li jkun jista' jgħin lill-persuna. Taħseb illi għandu jgħinu billi itih il-flus jew inkella iħalli lill-persuna taħdem u tirsisti biex tkun tista' issewwi dak illi forsi tkun bniet. Mistoqsija valida immens u l-ewwel reazzjoni tal-persuna tkun li iva ħanejnu finanzjarjament. Imma sfortunatament l-Ingliż jgħidlek you have to be cruel to be kind. Allura le, is-soluzzjoni mhix li tkompli sellef il-flus il-persuna għax jekk ikun qabad it-triq tal-patoloġija, jkun qabad it-triq tal-vizzju akut, m'intix se tgħinu. Allura vera tidher ikraħ forsi fil-mument, imma le, l-għajnuna mhux li tagħti aktar flus, imma l-għajnuna biex tħeġġu biex tgħinu nerġa' ngħid biex tkun ta' wens biex il-persuna ssib is-support. Għaliex isu normalment dak li jkun jgħid jien naf għandu xi nies jiġru wara, mela ħa nipprova ngħinu biex isu il-problema tittaffama kif qed tgħid inti. Importanti li dejjem noħorġu l-informazzjoni hemm barra li s-supporti qed hemm, il-fondazzjoni l-op responsabbli tibqa' tkun is-sors il-support. Naraw in-numri tat-telefon fil-fatt. Kif hemm fuq l-iskrin wieħed 777. Jistgħu wkoll jiċċettjaw fuq il-website tagħna www.rgf.org.mt u jekk formuli ta' esklużjoni fejn persuna teskludi minn ħwienet tal-logħob, casinos, anke nistgħu ngħinu l-persuna teskludi wkoll mid-dinja online. Jiġifieri is-supporti qed hemm, is-support jiġi pprovdut bl-aħjar mod li nistgħu nipprovduh, sta l-persuna li tkun ta' gazz u kuraġġ biżżejjed biex tfittex tolli dak il-famuż telefon mobile apparat teknoloġiku u tagħmel kuntatt magħna. Hawn għajnuna, ġifieri kemm hu sabiħ anke nisma' lilek. U mhux aħna biss, jien dejjem ngħidha mis-set hemm il-Caritas jagħmlu xogħol eċċezzjonali, nikkollaboraw magħhom, sta l-persuna nerġa' ngħid li jagħmel dak il-kuraġġ. Li jagħmel kuraġġ u jaqbad dak it-telefon kif qed inti u jiftaħ qalbu. Kultant jekk jiftaħ qalbu u stess jinduna kemm hemm nies lesti li jgħinuh, forsi l-problema u dak id-dawl ta' ġolmina u stess jibda jaraħ. Grazzi ħafna Kejn. Grazzi lilek. Grazzi ta' din l-informazzjoni li għaddejtilna. Kalamita ħajkompli minn hawn ftit ieħor. Ħanaddu għal ftit momenti ta' pubbliċità u wara ħanilabu ftit flimkien. Bqgħu magħna.